Jiena nibqa' nittama illi l-Gvern jerfa' ir-responsabbilta politika u jżomm il-kelma tiegħu. Irrid infakkar illi l-Prim Ministru meta saret din l-impeachment motion fil-bidunet, jiġifieri ftit aktar minn sena ilu, kien għadu fl-oppożizzjoni u kien qal jien ser nirrispetta l-konklużjonijiet tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Meta ftit tal-jiem ilu il-Kummissjoni ppreżentat ir-rapport tagħha u qalet illi prima faċe ssib każ ta' imġiba ħażina da parti tal-imħallef Farrugia Sacco, il-Prim Ministru qam fil-Parlament qudiemi u qal jiena ser inkompli, nirrepeti, inkompli bil-proċess ta' impeachment. Issa jiena nitolbu illi jerfa' l-responsabilità politika u mhux jipprova jistaħba wara xi parir legali jew wara xi ruling. L-ewwel nett infakrek li aħna li ħanimxu ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja jkunu xi jkunu dawn ir-rakkomandazzjonijiet, nistennew la darba bdiet il-proċedura quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja illi din tintem u aħna nieħdu il-wettqu dak li tipproponi l-Kummissjoni. Qabel mal-poplu fdana bil-fiduċja tiegħu Marzu li għadda, jien għedt li jekk niġi elett Prim Ministru nimxi fuq id-deċiżjoni tal-Kummissjoni. Sur President, jien ma nerġax lura minn kenti. Il-Kummissjoni tat id-deċiżjoni tagħha u jien b'mod immedjat se nkun qed nara li l-proċess ta' impeachment jitkompla mingħajr dewmien.